Waqt mass meeting fi sfond ta' ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-ħaddim fi Pjazza Kastilja, l-Prim Ministru Robert Abela tkellem kif dan il-pajjiż huwa gburi li qed iwettaq il-ħolm ta' ċittadini għal Malta aqwa. Huwa sostna li dan il-Gvern se joffri dak li għamel sens u fattibbli bi pjan ta' ċertezza li jitwettaq. U għalhekk li skattat din il-viżjoni ġdida mibnija fuq l-edukazzjoni, is-saħħa, l-ambjent, l-ekonomija u s-sigurtà. Intom xogħolkom huwa illi tresqu il-ħolm tagħkom lejna u aħna xogħolna huwa li dak il-ħolm inwettquh. Dik hija l-garanzija li jien nagħtikom. Dik il-garanzija li dan il-pajjiż se jibqa' is-suċċess illi bnejn, anzi saħansitra se nagħmluh pajjiż ta' aktar suċċessi b'mudell li se jevolvi minn enfasi fuq riżultati ekonomiċi għal enfasi fuq il-well-being tal-bniedem. Għalhekk il-pjan illi qegħdin inresqu quddiem il-poplu huwa differenti kolli ngħid minn dawk ta' qabel. Quddiem folla sabiħa ta' nies Dr. Abela aċċenna l-diversi proposti li ħabbar il-Partit Laburista waqt il-kampanja elettorali Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Dan bilan li Malta tkun mal-ewwel 5 pajjiżi Ewropej fejn tidħol is-sodisfazzjon tal-ħajja u tieb il-benesseri tal-Awċin u tal-Maltin b'aktar minn 25%. Nistaqsi. Meta jkollok bżonn l-aktar għajnuna fil-ħajja, mhux meta tibda bl-ewwel passi lejn l-indipendenza tiegħek. U għalhekk Gvern Laburista ġdid li żgħażagħ se jneħħilhom it-taxxa ta' dħul għall-ewwel 3 snin minn meta jibdew jaħdmu fuq l-ewwel 30,000 euro ta' kull sena. Tafu xi tfisser din li żagħżugħa tiffranka 4,100 euro taxxa fis-sena, 12,300 euro fuq medda ta' 3 snin li jibqgħu fil-but tagħha flus li mbagħad tista' tużhom biex twettaq il-ħolma tagħha. Għax il-ħolma tagħha hija il-proġett tagħna. Hawn il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar żieda fil-lif tal-maternità minn 18-il ġimgħa għal 26 ġimgħa u żieda fil-lif tal-paternità minn ġimagħtejn għal xahar. Da minbarra li quliet b'diżabilità jew kundizzjonijiet neurodiverġenti bi bżonn ta' terapija anke fil-privat dik l-ispiża se jħallasha kollha l-Gvern. Dr. Abela fakkar ukoll kif l-aħħar jiem ħabbar proposti biex aktar żgħażagħ isiru sidin ta' djarhom. U se ndaħlu skema ġdida oħra. Kemm kelli reazzjonijiet sbieħ dwarha din l-iskema. Skema fejn il-Gvern se jidħolu għal kwart tal-valur tal-proprjetà ta' first time buyer tfisser din 20 ta' eluf ta' euro iffrankati minn fuq imaxijiet fuq il-lom. Dak li tfisser. Imbagħad meta inti tkun komdu tul medda twila ta' snin bl-istess prezz ta' meta inti tkun xtrajt dik il-proprjetà tieħu sem il-Gvern.